Ta' kull sena madwar 350 persuna jirċievu l-aħbar li għandhom kanċer fis-sider u sfortunatament dan il-kanċer aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jolqot lil dawk iżgħar fl-età. U għalhekk li qed tinħass il-ħtieġa li tiżdied ir-riċerka kif ikollha għarfien dwar il-kanċer tas-sider. Tant li għat-tieni sena l-għaqda mhux governattiva Ewropa Donna Malta se tkun qed tagħti donazzjoni sabiex tkompli tissaħħaħ ir-riċerka fil-kura ta' dan il-kanċer. Netnu skellem ma' Gertrude Abela, President Ewropa Donna Malta, li spjegatilna għaliex reġgħu ħassew il-bżonn illi jagħtu donazzjoni ta' 40,000 euro sabiex tkompli tissaħħaħ ir-riċerka f'dan is-settur. Nemmnu li biex isir progress fil-mediċina u il-kura tal-breast cancer, hemm bżonn ir-riċerka. Allura Malta ġifieri nagħmluha through the RIDT, għall-Università ta' Malta, u ħassejna l-bżonn li nissapportjaw danna ir-riċerka. Din il-PhD mifruxa fuq 3 snin se tiffoka fuq proġett li jistudja regolamentazzjoni tal-proteina phosphatase fil-kanċer tas-sider, proġett li se jkun ikkoordinat mill-Fakultà tal-Mediċina fih dan l-Università ta' Malta taħt supervizjoni tal-professuri Godfrey Gregg u Therese Hunter. Ewropa Donna Malta tagħti għajnuna lil pazjenti li jkollhom kanċer tas-sider kif ukoll il-familji tagħhom, għajnuna li tvarja minn appoġġ psikoloġiku għal sostenn finanzjarju. Nagħtu support lil dawk il-patients u l-familji tagħhom li jkollhom psychological support. There is a specialized counselor li tgħin lil dawn in-nies. Issa bdejna proġett ġdid li noffru free transport miċ-Ċirkewwa jew mill-Belt għal Mater Dei għal dawk il-pazjenti għawċin li kollhom bżonn jinżlu għal kimo jew radiotherapy. Issa ġifieri ntlaqat ħafna tajjeb mill-għawċin u inti meta tkun għaddejja tmur il-kimo, tuħu il-kimo, il-kedda tax-xitwa, il-kedda tas-sajf, allura qegħdin inħossu li hemm bżonn li noffru dan is-servizz. Apparti dawn is-servizzi din l-organizzazzjoni toffri wkoll binjies bla ħlas lil dawk in-nisa kollha li ma jkunux iridu jilbsu parrokka waqt li jingħataw it-trattament tal-kimo. Bħalma jsir kull sena Ewropa Donna torganizza wkoll il-konferenza annwali The Hilda Xkembri Memorial Lecture li din is-sena se titratta t-tema tal-fertilità u se ssir fl-Università l-Antika fil-Belt Valletta fil-11 ta' Ottubru li ġej.